Mela, tuni ċans insellem il-telespettaturi u nilqahom għal-edizzjoni oħra tal-programm Tirum. Nirringrazzja l-Melchior, żgur mhux qed idoqqa għalija di. Grazzi ħafna lid-direttur li il-biraħ kien qudiemi u tajċ kemm iċċajtajna, però llum qiegħed fil-control room, jiġifieri jikkontrolla kollox hu. Jekk irid iġibli t-tikmix, jekk irid iġibli il-najdres, għax għalli isni bil-najdres il-lum jew xogħol. Fidejh il-lum. Jiena nirringrazzjakom ħafna tal-li qegħdin għal darbohra segwu dan il-programm, nirringrazzja l-kru kollu, kif għattilkom taħt id-direzzjoni ta' Manuel Karwana, għanna l-Gejl, għanna Noel, Melchior, Alex, min hemm iżjed isfel. Le, dak Manuel aħna ngħidulu. Joanne u fit-transmission Alex semmejtu. Ok, Soundman Melchior semmejtu, dawn huma n-nies kollha illi jagħmlu possibbli illi nasal fid-djarkom. Kieku mhumiex huma jien minix qiegħda hawnhekk. Mela, nistgħu nisimgħu silta minn dijek ħanibdew naqra l-programm. Thank you, Melchior. Ciao, razza qalbi. Okay. Għax bdejna ftit tard illum u ma nistgħux nitilfu ħin minn mal-kollega tagħna Mateus Grasso. Saw nibdew bis-serjetà. Le, bdejna bis-serjetà u ma jibda l-islott is-serju tal-programm. Islott is-serju. Dejjem bid bis-sima Mateus. Minn hawn ftit ieħor ukoll ser ikonna il-kompetizzjoni tal-mument, daw kollha li pparteċipaw flimkien mal-kap tad-Dipartiment ta' Riklami Eltin Abela, kien ħeġukom tibqgħu issegwuna, però Mateus. Aj, ma dan is-suġġett iqabbad li naqra taħlewa ta' qalb. Ġej is-sajf? Sewwa? Kif se nagħmlu biex dan is-sajf ingawduh u persun ta' ġisimna kun tajjeb? Ħansaqsik. Issa, li jiena niżinnix fil-kategorija ta' dan. Imma lilek ħansaqsik. Għalfejn qabdek naqra ħlewa ta' qalb. Għaxina ġili għamilt dieti u nesċili namilom. Imma ġili nkun f'burdati li najtina mandi ġabtit. Ma għatrix nibdew mill-ewel pass. Daqsek ibqajdila dieta. Tajdli mix xort għanti għajsem ieħor. Il-fat li inti ħatti għajsem ieħor diġa ħatkun għamilt pjaċir kbir li l-ek innifsek. Għalix? Il-kelma dajiet tajna jidwa bl-Inglis. L-ewel 3 u ma DIE, daj. Issa tajd li muru b'sura lik, kemm inti bravu intelligenti. Però fej irrid nasal. Sibta jien. Qatt ma ħsibtax tinkwieta. Fej irrid nasal huwa dan. Illi ħafna nies il-mentalità Louis tkun irrid inneħħi 5 kilos. Irrid nitlef dak ix-xaħam. Irrid niċċaħħad mill kif jibdew jitkellmu u moħħna isu tifel illi jassorbi, diġà qed jagħmlu aktar ħsara milli ġid. Għax l-ebda moħħ ma jixtieq li dak li għandu jitilfu. Sabu Louis li dawk l-aktar nies illi jagħmlu trasformazzjoni f'ġisimhom u f'saħħithom u ma dawk in-nies illi bil-bidla li qed jagħmlu qegħdin jakkwistaw xi ħaġa oltre. Mela pereżempju, jiena nista' ngħid nixtieq inneħħi 5 kilos minn żaqqi. Jew nista' ngħid nixtieq żaqq ċatta u ffurmata. Nista' ngħid ħanneħħi d-dillanġasa li donna għandi madwar il-ħibs. Diġej għamil fatt li bl-Inglis jgħidu la pear shape. Jisni lanġasa, ma rridx nibqa' hekk. Il-fatt li inti anka qed tajjar lilek innifsek, il-fatt li lilek innifsek. Qed taċċetta. Iktar milli tammetti qed waħħal timbru. Da qisu ma tgħid pereżempju Louise interessanti wkoll. Isibu min jgħid pereżempju jiena ilni għal-mod tal-kelma 10 tiem ma mpejjeb. Inti taf jew ma tafx, qed tagħti timbru lilek innifsek illi inti persuna li tpejjeb. Mela one fine day, probabbilment dal-waqt ħaterġa' tmur għal fatt li terġa' tibda tpejjeb. Kieku min-naħa l-oħra tgħid jiena persuna li kont impejjeb, issa jiena persuna li ma mpejjibx, infaqqa timbru jiena ma mpejjibx. Eliminajt it-tipjib. Normalment moħħok inti tajt isek identità ġdida lilek innifsek. U minn dakinhar lem hija ħafna iktar faċli biex inti tibqa' ma tpejjibx. Imma, ħanerġa' mmur għall-ewwel pass. Jekk aħna qogħdu ngħidu nitlef, niċċaħħad, inneħħi, moħħok diġà mhux ħajajnek biex tasal.
U dak relatat ma' s-suġġett li qed tistaqsini inti, Luis. Għaw min jgħidlek imma jiena issa li ħajkolli daw il-barbecues, it-tiġijiet u l-events. Ma mmurhomx, again, negattiva, ma mmurx, ma noħroġx, ħalli jiena. Ma nieħu xejn? Ma nieħu xejn, ħalli jiena ma nitqawwix, jew inkella la jiena bdejt inġib ġisem aħjar, ma nitlifx kollox. Ir-realtà hija l-bot minn hekk. Isibu ċar, Luis, illi dawk in-nies l-aktar illi jġibu riżultati tajbin u ma dawk in-nies illi li għandhom jagħmluh għat-tul ta' żmien. Mela. U minn forsi qed jarana u jgħid ismajna nixtieq illi jkolli body sabiħ biex inkun dejn il-baħar meta mmur tiġijiet u nilbes dik il-libsa jew dik is-sut. Jiena ħanajdlu hekk. Ħanajdlu inti li forsi sissa qed taħseb illi aħjar ma toħroġ mid-dar biex ma titqawwix. Timmaġinak dik tagħmilha tul ta' żmien? Timmaġinak tissakkar ġewwa? Le, ma tarax, ħafna minn nies li ma ġa jgħiduli. Mela minn issa ara ma jfettillekx tikkunsidra. Laqas għal ġimgħatej tikkunsidrajiex. Għaliex? Għax iktar mal-moħħok ħaġġelu inti isofri, iktar minn tiħad ċaħdu, aktar ħajjilab kontrik. Immaġina pereżempju. Tajjeb wis, immaġina jiena Luis pereżempju illi inti l-mami tiegħi. U tajdli, Matt, no, le, mux fleta, Anzi, għatlek hemm qegħdin. Għax dirajtik qed emozjona ruħek. Le, xejn. Apparti ċej. U maġna tajdli pereżempju, jew niġi ngħidlek jiena, isma' mami pereżempju xtri l-PlayStation, u tajdli, le, Mattejus, le. Jiena isma' badik il-pertesa, owejja mami, owejja. Kieku tajdli, Mattejus, irsissi. Ġib marki li naf li inti kapaċi ġibhom fl-eżamijiet u nixtrilek il-PlayStation. Inti jirbattili ma' rigal. Moħna, avolja maħniex tfal, jaħdem l-istess. Għandek skop, ġifiri. Għandek skop. Naddim il-eżami ħalli koll il-PlayStation. The best, mela jena mus naqgħod nibqa' nifittak number one. Mela moħħok anka hu jekk inti tgħidlu le daqshekk ħelu min issa l-qudiem, ħajbqa' jgħidlek uwejja, u ħelu, uwejja. Jekk inti tgħidlu eżempju nhar il-ħadd għandi tiġ u dakinhar ħanħalli lil nifsi nieħu l-ħelu, mela hu jaf illi alright, għalissa jħalli kalkwit, matul il-ġimgħa ħajkun miegħek, ħajsuq l-istess triq tiegħek biex jgħinek biex inti takkwista dak il-ġisem li tixtieq, mela matul il-ġimgħa ħatirsisti, ħatażel ikellu mhux ieħor u jaf illi pereżempju l-ħadd it-tieġ għandu dak il-ħelu. Jew ħriġt il-barbecue u ħadd dawk it-tnejn birra. U din it-tip ta' sistema illi inti tajt pereżempju matul il-ġimgħa. Se twaqqaf f'depression għax naħseb Waħda. Prosit. Number 2 ejja ngħidu anke ma twaqqafx depression ma tqabbiżilek, ħafna nies jgħidulek. Tant għamilt ta' nuża l-kelma tiegħek dieta estrema illi mbagħad anke affarijiet ta' junk food illi laqqas qatt ma kont noħodhom biex nirribella qbad noħodhom x'bin. Tant qisni ħassejt niċċaħħad minn kollox li mort all out. Imma nistana minnek mistoqsija. Meta tkun żgħir u tagħmel id-dieta u tikkontrolla l-ikel u toħroġ u forsi tieħu fiex tkun birra jew żewġ tazzi. Faċli forsi tniżel il-fett illi jkollok u tinżel. Imma meta tkun ħalli nagħti eżempju bija. Daqsxejn kbira fl-età u tkun għaddejja minn ċertu affarijiet fil-ħajja fadlilna minuta ma xtaqtax ħafna ikunu tal-età tiegħi li qegħdin iseguna. Tħossa diffiċli li inti tista' tgħid jien mhux se ninżel, nista' mhux nagħmel sagrifiċċji. Bum. U dak huwa l-iżbal faqqa jtimbru. Jiena ma nistax ninżel. Jekk jiena ngħidlek hawn ġew Luis hawnhekk tidher fantażma. Jew jiena nossessjona ruħi li hawn ġew il-fantażma, ħanibda tinħoss il-Bart. Forsi ġej mill-air condition, imma jiena waħħal fil-fantażma. Jew nibda nara Adele, mbagħad nidu li kienet Gail. X'qed nipprova ngħidlek? Illi jekk inti moħħok ħadd tgħidlu oj, dan huwa stat ta' fatt, hekk ħajġrilek. Immaġina issa ngħidlek, Louise, sibli xi ħaġa illi hija blu hawn ġew. Bla ma trid moħħok jibda jfittex ara, hemm dik qatt ma nnutajta, hemm dik qatt ma nnutajta. Għax qed ngħidlek sibli xi ħaġa li hija blu. Il-moħħ meta ħadd tieħ direzzjoni ħajob dik. Jekk inti ħatajdlu jiena kbira, jiena għaddejt mill-menopawża, jiena ma nistax nonqos, ħajjemnek. Fil-verità hawn nisa illi għandhom anke 70 li għandhom figura vera pulita. Iva, imma minu mbagħad. Għax hawn min ikollu 6 tfal u jibqa' żaqqu ma' daru, ma naħseb da suġġett għandna inkompluh. Ġas biex insaraħ moħħ in-nies, mhux il-menopawża hija l-problema però. Le, okej.
Inkomplu l-ġimgħa d-dieħla. Għal-kolla. Grazzi ħafna Mateus tal-li kont magħna mela kif għattilkom ser jagħmlu issa l-kompetizzjoni tal-mument. Nilqa' miegħi bi pjaċir il-kollega